Jien nikkomunika b'mod ċar u onest. Jien għandi dritt li nitkellem il-verità tiegħi. Jien nikkomunika s-sentimenti tiegħi b'mod faċli. Nesprimi ruħi b'mod kreattiv permezz ta' kitba, ta' diskorsi jew arti. Għandi rieda qawwija li tħallini nsolvi l-isfidi tiegħi. Jien nrawwem l-ispirtu tiegħi permezz tal-kreattività. Jiena ngħix ħajja awtentika. Jien mimlija integrità. Jien inħobb naqsam l-esperjenzi u l-għerf tiegħi. Jien inkun naf meta jasal iż-żmien li nisma'. Jien nesprimi gratitudni għall-ħajja. Jien nisma' minn ġismi u s-sentimenti tiegħi biex inkun naf x'inhi l-verità tiegħi. Jien nħossib ġismi. Jien ninsab fil-paċi. Jien nitkellem il-verità li għandi fija b'mod liberu u b'mod miftuħ. Li nkun onesta tilliberani minn ħafna reżistenzi fil-ħajja tiegħi. Jien biss responsabbli milli nagħti l-ispazju nesprimi lili nnifsi b'mod ċar. Jien inħossni sigura u nista' nafdal ta' madwari b'mod sħiħ, speċjalment meta nkun qed nesprimi lili nnifsi. L-onestà tiegħi tatratta dak li jixraq li f'ħajti. Jiena nisma' mill-verità li hemm ġo fija u nwassalha lill-oħrajn. Jiena nonora dak li għamilni min jien. Jien nesprimi lili nnifsi b'ċertezza u trasparenza. Jiena naf li l-vuċi tiegħi b'saħħitha u bżonn juża fid-dinja. Jiena nitkellem il-verità tiegħi b'mod sħiħ. Jiena naqsam l-esperjenzi u l-għerf tiegħi. Jiena nisma' minn dak li nħoss u mill-emozzjonijiet tiegħi.